Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Ivan Bartolo qal li bit-tmexxija tal-Partit Laburista mhux biss wieħed jistħi jgħid li hu Malti iżda iktar minn hekk. Fil-Gazzetta Mument kiteb li dan pajjiż li kien lil niesu. F'artiklu twil mimliq tieħ il-qalb dwar kif skont hu f'Malta kollox qed jispiċċa u jitkisser, Bartolo kiteb kien hawn min qal li taħt il-Labor tistħi li tajt li int Malti. Immur oltre minn hekk u bdieqa ngħid li pajjiżi sar pajjiż li kien lil niesu. Din id-dikjarazzjoni segwi d-dikjarazzjoni famuża tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech li għal iktar minn darba rrepeta li meta jkun barra l-pajjiż jistħi jgħid li hu Maltu minflok jgħid li hu Grek. U ma nibżawx nkunu msifrin kif sfortunatament sirt niddejjaq nagħmel jien u ngħidilhom jien minn Malta. Onestament, Amy, sirt inkun msifer u peress li jiena kun jomi Grek, meta jsaqsuni minn fejn ngħidilhom jiena mill-Greċja. Allura faċli nitwemmen. Tajjeb, mhix ċajta veru hekk nagħmel għax nistħi ngħidilhom li jien Malti. U Bartolo mhux fuq din biss jaħsibha bħal Grek. Skontu l-finanzi tal-pajjiż se jkrollaw saħansitra Malta se tixtriha ċ-Ċina. Lingwaġġ simili għal meta Simon Busuttil kien qal li bil-Partit Laburista fil-Gvern kien se jkollna bżonn bailout. Bid-djun dejjem tiela se nispiċċaw bħal ma ġralhom fil-Ghana insiru proprjetà tal-Gvern Ċiniż. Din Malta ta' għada, kiteb Ivan Bartolo, li żied jgħid ukoll il-Gvern qiegħed ikisser kollox apposta. Irridu jkissru kollox biex jisparixxu dak li bnew missirietna, temm id-deputat nazzjonalista f'kitba fuq il-Gazzetta tal-Partit Nazzjonalista qrib tad-deputati Carmelo Mifsud Bonnici u Edwin Vassallo, żewġ protagonisti oħra tal-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech.